L-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil qal li ħadd ma jista' jakkuża l-Gvern Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi ħalla ekonomija mkisra. Busuttil qal dan waqt li kien fuq il-podcast ta' Kalbonaċi. Din mhix l-ewwel dera ta' Simon Busuttil fl-aħħar jiem hekk kif anke indirizza attività tal-Għaqda Repubblika fil-Belt Valletta. Fl-intervista ta' madwar sija u 20 minuta, Busuttil qal li Gvern Nazzjonalista ħalla ekonomija b'saħħitha. Kellna ekonomija b'saħħitna aħna. Il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern ma ħallix ekonomija mkisra żgur. Ħadd ma jista' jakkużana b'dan, anzi ħallejna ekonomija b'saħħitna. Din id-dikjerazzjoni tal-ex kap nazzjonalista u viċi kap nazzjonalista taħt Lorenz Gonzi tistona sew hekk kif fi żmien Gvern Nazzjonalista il-pajjiż irreġistra numru rekord ta' qatt u anke deficit. Ma dan Simon Busuttil kompla jgħid li bi-Gvern Nazzjonalista il-pajjiż kellu pedamenti ekonomiċi tajbin. U ħallejna pajjiż illi kellu pedamenti ekonomiċi vera tajbin. Ġifri konna nemnu fil-politika tagħna